Il-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ li ż-żgħażagħ huma il-preżent u l-futur tas-soċjetà, mhux bil-kliem imma bil-fatti. Sostna dan il-kellim tal-Oppożizzjoni għaż-żgħażagħ Robert Kutajjar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn flimkien ma' Claudette Buttigieg, Joseph Grech u Thomas De Martino insista li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jpoġġi liż-żgħażagħ fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu u f'kull deċiżjoni li tittieħed bħal ma diġà qiegħed isir. Robert Kutajjar saħaq dwar l-importanza li mhux biss iż-żgħażagħ posthom fuq il-mejda tad-diskussjoni iżda jkunu huma li jixprunaw politika ġdida bl-idejat tagħhom. Aħna obbligati li mhux biss nisimgħu x'għandhom xi jgħidu żgħażagħ, imma li f'din il-viżjoni f'dawn il-pilastri ta' politika ta' fejn iridu npoġġu l-pajjiżna għax-xhur għas-snin li ġejjin iż-żgħażagħ ikunu parteċipi. U allura rridu nisimgħu u nattwaw dawk illi huma qegħdin jgħidu. Tkellem ukoll il-President tal-MZPN Joseph Grech fejn saħaq illi ż-żgħażagħ huma fil-qofol tal-pjanijiet tal-Partit Nazzjonalista u sostna li huwa id-dmir tal-partit li jagħti widen lil kull żagħżugħ u żagħżugħa waqt li jatwa l-ideat tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed ipoġġi fuq quddiem net l-ambizzjonijiet taż-żgħażagħ, qiegħed jabbraċċja dak li huwa importanti għaż-żgħażagħ u jagħmlu tiegħu għaliex hekk irridu nagħmlu biex verament naraw li l-leħen li jridu żgħażagħ ikun dak li verament jixraq illi jkollhom. Minħa tiegħu il-President ta' Team Start Thomas De Martino wassal it-ħassib ta' bosta studenti li għaddejjin minn diffikultajiet kbar brabta mal-istudji tagħhom fl-isfond tal-pandemija. Fil-waqt li appella lill-Gvern Laburista sabiex ma jħux for granted li kulħadd għandu l-aċċessibilità jew l-ambjent adegwat fid-dar biex isegwu l-lezzjonijiet b'mod virtwali. Insista li l-istudenti li kellhom bżonn joħorġu jaħdmu għandhom jingħataw widen. Għalissa imqar waqt il-COVID-19, waqt il-pandemija tal-COVID-19, jitneħħa il-limitu ta' 20 siegħa xogħol għall-istudenti biex jaqilgħu l-istipendju. Għaliex għaw diversi żgħażagħ, għaw diversi studenti illi ma jaħdmux b'kapriċċ, ma jaħdmux biex sempliċement iġemmaw xi ħaġa, ma jaħdmu biex jgħixu lill-familja. Intant, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ugwaljanza Claudette Buttigieg tkellmet dwar post in-nisa fis-soċjetà u insistiet li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien tarka għall-mara. Hija saħqet li fl-aħħar 7 snin il-gender pay gap f'pajjiżna kompla jiżdied fil-waqt li tkellmet ukoll dwar il-gender balance fil-Parlament. Ma jistax ikun li l-mara tkun sempliċement token li aħna ngħidu għandna bżonn in-nisa mela ħanżidu n-numru u daqshekk. Le, it-tmexxija meta inti tpoġġi il-mara għax hija kapaċi, mhux għax qed tagħmlilha xi pjaċir, għax hija kapaċi u għax tinqala. U għax verament meta inti tagħżel mara illi għandha dawn il-kapaċitajiet fl-aħħar mill-aħħar se tagħmel. Ħadd iġbed nisa oħrajn li jaraw posthom f'dik il-pożizzjoni. Francesco Catania, għal Net News.